F'Birkirkara mat-tokki tal-alloċ ħabru 8 ta' filgħodu, il-vara tal-patruna Karkariża Sant'Alena Imperatriċi Awgusta inħarġet mill-ewwel kolleġjata f'Malta biex itterraq mat-toroq ewlenin. Min tfieħ tal-karti mill-galleriji, nies biħġarhom fuq il-bjut, bandisti ta' kull età jagħtu semhom għatih biex il-parroċċani u dawk preżenti jitpaxxew ħlejju mal-ħoss tal-banda bid-daqq tal-marċibrijużi u proċessjonali. Bis-sema gris ma' żiffa sajfija l-aqwa armar li għamel il-festa Maltija jiddomina it-tiżjin prinċipali bil-bandalori, il-bnadar u l-pavaljuni li jselmu lill-Imperatriċi. Iltqajna mal-prepostu arċipriet Monsinjur Luis Suban li tlabnieh jgħidilna aktar dwar Sant'Alena li mhux biss għażlet il-fidi nisranija li fi żmienha kienet waħda persegwitata, iżda minkejja kollox baqgħet fidila lejn il-prinċipji nsara u għexet b'onestà, monija, virtujiet u għerf mis-sema. Sant'Alena hija l-qaddisa li toffrinna l-ikbar teżor li huwa s-salib ta' Kristu. Sant'Alena għexitu s-salib u toffrijunna biex bħala ngħixu ħalli naslu magħha fil-glorja. Għal-Karkariżi ma nistax niddiskrivilek xi tfisser illa li xkollox Sant'Alena jħobbuha, inħobbuha u ġifieri hija ħafna qrib tal-qalb tagħna u tal-familja tagħna. Tlabnieh jimraħ ftit dwar it-tradizzjoni unika f'pajjiżna li l-vara ta' Sant'Alena baqgħet tinħareġ mas-sebħ filgħodu. Oriġinarjament, u di ma tantx hawn nies li jafuha, illi l-festi kollha kienu joħorġu filgħodu għax fil-għaxija ma kienx hawn dawl. Allura il-festi kienu joħorġu filgħodu għad-dawl tax-xemx. Issa meta daħal it-tiżjien tad-dawl u tal-lampi taż-żejt fit-toroq, ħafna parroċċi qalu mela nibdew nagħmluha fil-għaxija għax hemm il-mixela. U aħna żammejniha filgħodu. Dik il-tradizzjoni. Sant'Alena kienet influenti fl-Imperu Ruman li ħadmet it-talenti tagħha tal-umiltà, il-bżulija, il-karità nisranija u fuq kollox l-erf li kisbet mis-salib imqaddes.